Il-Kunsil Lokali ta' Ħallija b'appoġġ il mill-Kunsil ta' Ħalbalzan qiegħed jagħmel pressjoni fuq l-awtoritajiet sabiex l-applikazzjoni biex jinħareġ permess tal ħażna tal-gass u l-iskola primarja f'Ħallija titwaqqaf minnu fieħ. F'din l-iskola jattendu tfalta bejn 3 u 11 sena li jxu xallija għal-Balzan u l-Klin. Dan fil-waqt li bizwit l-iskola emm il-ground tal-futbol fejn isir il tahriċu u l-lop għal-tfal tal-Nursery ta' xallija u għal-Balzan. indikata l din il ħażna tal-LNG ija fil-post li qabel kieniservi bħala residenza l-studenti barranin li jattendu l università ta' Malta, post li issa madu tuza Net News tkellem ma' s tal-Konsil Lokali ta' xallija dalli ja li illi jinsista li fl-opinjoni tal-Konsil din faċilitza mandiċi s-sir fil-post indikat għas-sempliċi raġuni il-l-impjant għal-ħazna tal-kas jista johroq periklu blabżon u nuqqas ta' serħan il-moħ. għal daqstant it fil-ħodu saru diversi diskussjonijiet bejn il-sindku tal-lokal ent nidalli fl-imkien ma l tal-ipjanar ma regolatur ta' settur tal-enerġija ma s-CPD u anke l-Enemalta. dan sabiex l-applikazzjoni għal-permess għal-ħazna tal-gas titwaqaf. il kunsill lokali jinsisti l-proċess għandu da lokal u kemm ir-residenti tal-lokal kif ukoll il-ġenituri l il allima e i u l, -l staff ikollhom il ċans li jirres u l-menti u l-ħsibijiet tagħhom dwar din il-faċilità. Bħalissa l-Kunsill Lokali ta' Ħallija dej bid-diskussjonijiet mal-konsulenti kemm tal konsil kif ukoll il-konsulenti tal-applikant sabiex jintlaħaq ftehim dwar din il-kwistjoni. Intant fuq il-medja soċjali l-Kunsil il Lokali ta' Balzan tenna li qiegħed f'kuntat kontinwu mal-Kunsil ta' Ħallija dwar din il-kwistjoni. Fil-waqt li esprima appozzieħ lejn kull sforz li qed isir sabiex -is tiġi salvagwardjata s-sigurtà tar-residenti.